Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Roberta Bella kkundanna d-deċiżjoni tal-BCRS li hi responsabbli għall-Iskema Nazzjonali ta' Riċiklar tal-Fliexken li żżid it-tariffi mis-sibt li ġej, billi qal li minflok din għandha tgħeb is-servizz u l-effiċjenza. F'kummenti lit Times l-erba' filgħaxija, wara li sar magħruf li l-operatur kien se jżid b'mod drastiku t-tariffi tiegħu b'143% lill-importaturi u l-produtturi lokali tax-xarbiet imbottiljati, il-Prim Ministru kien ċar. Jiena kont nemmen li d-direzzjoni tagħna kellha tiġi obduta fis-sens li jtejbu l-effiċjenza, mhux jitolbu tariffu għalha u ħankun ċar ukoll illi jekk se jippersistu f'din id-direzzjoni u jekk allura se jkun hemm xi peace addizzjonali li se jiġi merfuħ mill-poplu tagħna f'dak li huwa prezz, jinsa nkun fiċ-ċert fuq in-naħa sħiħa tal-poplu tagħna u se nagħmlu dak kollu li huwa possibbli. Dr. Bella qal li l-Gvern kellu numru ta' laqat mal-konsorzju li jmexxi s-sistema dwar il-problemi jiltaqgħu magħhom il-konsumaturi meta jwettqu d-dmirijiet tagħhom fis-sistema ta' riċiklar. Fl-istess laqat, il-Gvern ippreżenta numru ta' possibilitajiet iżda qatt ma kienx hemm ftehim. Il-BCRS li huma mul mill-akbar produtturi fil-pajjiż waħħal fi spejjeż amministrattivi għad-deċiżjoni ta' żidiet fit-tariffi. Minkejja dan, filwaqt li l-Prim Ministru reġa' fakkar li l-Gvern ma żied l-ebda taxxa, attakka tal-argumentazzjoni tal-operatur. Is-sostenibilità tfisser, jiġifieri mhux qed jagħmlu forsi profitti kemm kienu qed jantiċipaw għaliex il-poplu qed jobdi. Għax ir-realtà taħdem is-sistema aktar mal-poplu jobdi u aktar mal-poplu jirriċikla, ifisser li l-profitti tagħhom jonqsu. Waqt li rimarka li s-sistema li ġiet introdotta f'pajjiżna fl-aħħar snin hi waħda tajba u sa 4 snin oħra se tkun obbligatorja għall-Unjoni Ewropea kollha, il-Prim Ministru indika kif ħafna konsumaturi spiss jsibu l-magni fis-sistema mimlijin meta jmorru biex jibatlu l-fliexken u jiksbu l-vouchers tagħhom.